Telefonata anonima fuq in-numru 1717 waslet biex ġew salvati numru ta' annimali li kienu qed jgħixu f'kundizzjonijiet xokkanti fir-razzett f'Ħażebbuġ. Filmat li kiseb One News juri Iklieb Għadma u Ġilda iduru fir-razzett għal il-ħmieġ tagħhom stess. Il-Pulizija mistennija tieħu passi kriminali kontra s-sid tar-razzett li mistenni jitressaq il-Qorti fil-jiem li ġejjin. Fil-fatt, il-każ beda jiġi investigat mill-uffiċjali tal-ħarsien tal-annimali immedjatament wara li waslitilhom it-telefonata anonima fejn fuq il-post marru l-uffiċjali tad-Dipartiment li sabu Iklieb, FNIEK u ħamiem f'kundizzjonijiet ħżina ħafna. B'kollox kien hemm 5 iklieb, 7 tifnik, 2 tiġiġ u ħamiema. Id-direttur tal-Animal Welfare Noel Montebello spjega x'jiġri f'każijiet bħal dawn. Aħna immedjatament wara nirċievu kol mill-1717 immorru immedjatament u fejn insibu li hemm il-ħażin aħna nikkonfiskaw. Illum għal grazzi tal-Alla liġi b'saħħitha ħafna, liġi li emendajna s-sajf li għadda u propju liġi li tina iżjed saħħa li nikkonfiskaw u hemmhekk aħna nkunu qegħdin intuhom ħajja aħjar. Is-Sur Montebello spjega x'se jiġri issa ġala darba l-annimali li tieħdu mir-razzett f'Ħażebbuġ jingħataw il-kura li għandhom bżonn. Kien każ ikraħ fil-fatt anke mill-video der li l-Iklieb tħallew bil-ġuħ ġifieri għal ħin twil u llum il-ġurnata ħajkunu dawn telgħu l-isptar, jieħdu l-kura l-isptar u mbagħad ikun hemm proċess ta' rehoming, ġifieri dan mbagħad isir rehoming through an NGO biex dejjem id-diligenza ta' wara dejjem issir through an NGO. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.